Fl-aħħar jiem ġie kkoordinat attakk mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista fuq l-Ispeaker tal-Parlament Dr. Angelo Farrugia. Il-Partit Nazzjonalista l-ħadd stess ħareġ sqarrija li fiha attakka lill-Speaker. Deputati tiegħu fosthom Jason Azzoppardi qed ikunu minn ta' quddiem li jimmuntaw dan l-attakk. Saħansitra l-fazzjoni tal-Establishment Nazzjonalista li tiddetta l-istrateġija li għandu jadotta l-kap Bernard Grech u triqu l-qudiem li għandu jieħu l-Partit Nazzjonalista qed timbotta iżjed l-attakk fuq l-Speaker li taħtu l-ħidma parlamentari intensifikat fosthom bil-bini ġdid tal-Parlament u stazzjon televiżiv li xandar is-seduti tal-Kamra kif ukoll it-tmexxija tal-Kumitat dwar l-istandards fil-ħajja pubblika u l-opportunità li ċ-ċittadin jibgħat petizzjoni diretta lejn il-Parlament. Id-deputati tal-Blue Heroes li jkunu fl-attivitajiet tal-Aqda Repubblika qed jimbuttaw ukoll protesta li se tagħmel laqda tnejn quddiem il-Parlament. Bis-sorsi tagħna fid-Dar Ċentrali jgħidulna li dawk li poġġew kap lil Bernard Grech qed jindew bl-attività tal-Aqda Repubblika biex ipoġġu pressjoni fuq Grech u dan jimxi mal-pass tagħhom fuq l-Speaker. Fil-fatt is-sibt filgħodu fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista, Bernard Grech kellu wkoll isemmi xi ħaġa brabta mal-attakk tal-Oppożizzjoni fuq l-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti. L-Oppożizzjoni mistennija tintensifika fl-attakk tagħha fuq l-Speaker bil-gazzetta llum tirrapporta azzjonijiet li jista' jieħu l-Partit Nazzjonalista bħalma kien jieħu fit-tmeninijiet. Uħud qalulna li lan tal-istrateġisti tal-Partit Nazzjonalista huwa li wara li għażmin il-festi tal-miliet ma rnexxilhomx ipoġġu lil poplu f'dik meqjusa bħala electoral mode, meta għamlu l-ġimgħati qajmu lajta li se tissejjaħ l-elezzjoni qabel tmiem din is-sena, il-ħsieb huwa li xorta jżidu fid-doża ta' attakki marbuta mal-politika waqt li l-andament tan-negozju jkun għaddej b'ritmu sew marbut mal-festi tal-miliet. Gazzetta oħra innutat imbagħad l-attakk inġust fuq l-Speaker. Kemm f'editorjal u anke f'artiklu l-Gazzetta T-Torċa semmiet il-ħidma kbira li saret minn Angelo Farrugia. Bil-Gazzetta semmi li d-diskors tal-Speaker waqt l-attività nazzjonalista mill-Fondazzjoni Nerik Mizzi ma niżel xejn tajjeb. Għal din l-attività kien hemm preżenti Lorenz Gonzi li din il-ġimgħa wkoll ħareġ kontra l-Speaker. Bit-Torċa tfakkar li meta sar Speaker Dr. Angelo Farrugia sab wiċċu ma' sitwazzjonijiet ta' ex-ministri ħbieb ta' Gonzi li kienu nsew jiddikjaraw eluf jew saħansitra miljuni ta' euro fi flus barra minn Malta.